F'attività politika f'Ħal Tarxien il-Prim Ministru Robert Abela sostna li l-Partit Nazzjonalista huwa partit ankrat fil-passat b'kap inkonsistenti fid-deċiżjonijiet u l-pożizzjonijiet li jieħu. Dam differenza ma' Partit Laburista fil-Gvern li jemmen fin-nies u jieħu deċiżjonijiet ibsin f'waqthom sabiex il-pajjiż jibqa' jimxi l-qudiem. Quddiem folla mdaqsa li attendiet tal-attività politika li tmexxiet skont il-miżuri tal-awtoritajiet tas-saħħa, il-Prim Ministru ġab diversi eżempji tal-inkonsistenza ta' Partit Nazzjonalista immexxi minn Bernard Grech. Fost oħrajn semma liġi dwar l-użu responsabbli tal-kannabis li l-kap tal-Oppożizzjoni qal li jekk se jmexxi l-pajjiż huwa se jibdilha. Tafu xi tfisser din? Tfisser li ħajżarma għax tinsewx li fil-Parlament tkellmu kemm felħu kontra din il-liġi. Mela, xi tfisser dan? Ifisser li jridu jerġgħu jixħtuna lura. Imbagħad nerġa' nfakkarkom x'qalu fil-Parlament xejn ma sabula tajjeb din liġi, però ħaġa waħda nisew li ftit tal-jiem qabel kienu qalulna li konna sraqna l-proposta tagħhom. Dr. Abela tkellem ukoll fuq l-inkonsistenza tal-Partit Nazzjonalista fuq l-iskema taċ-ċittadinanza b'investiment, skema li ġabet ġid kbir f'pajjiżna u sfatut li anke waqt pandemija. Il-Prim Ministru tenna li anke hawn Bernard Grech huwa miġbud bl-ispak u ma jistax jiddeċiedi dan hekk kif fil-waqt li fil-pubbliku kritika kemm felaħ din l-iskema, fl-laqgħa mal-Prim Ministru beda jfaħħarha. Beda jitkellem favur din l-iskema iktar milli kull wieħed u waħda minna għad tkellem favurija. Eloġju għamel dwar din l-iskema, nara l-bajrin jitbissem, għax inserta kien qiegħed miegħi dakinhar. Lanqas stajna nemmnu dak li bdejna nisimgħu. Madankollu l-Prim Ministru tenna kif il-folja reġgħet inqalbet ta' taħt fuq ftit jiem wara meta kien hemm il-bżonn li jiġi diskuss ir-regolatur ta' din l-iskema. Tafu x'weġibni? Batli lura u qalli li ma rridx jieħu sehem dwar il-ħatra tar-regolatur. Ma rridx imnismaħħa qalli il-ħatra tar-regolatur. U tafu għala għalli ma rridx jieħu sehem u kitibha bl-iswed fuq l-abjad. Għax qal kiteb li din l-iskema tagħmel ħsara lil pajjiżna. U għalhekk li Dr. Abela spjega li l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech huwa distruttiv fil-waqt li jżomm siqna ħawsi oħra biex jipprova jentoġob ma' kulħadd. Il-Prim Ministru rimarka kif dan it-tfixkil intis biss biex iħarbat il-ħidma tal-Gvern, madankollu dan mhux gvern li se jiġi sfukat. Sħabi u jien ċari fil-ħsieb tagħna. La sfukajtuna fl-aktar mumenti diffiċli li kellna ftit aktar minn sentejn ilu. La sfukajtuna waqt pandemija u wisqanqas se tisfukawna fi żmien sabiħ illi ġej għal pajjiżna.